Kif inti George? Mhux ħażin, grazzi. Nsellim lek grazzi Spjega li intom ukoll? Temp bellezza. Ħafna sabiħ. Beda jaqleb mhux ħażin, Beda jaqleb daqsxejn issa, ma spring, ir-rebbija sabiħa wis. Jiena naħseb l-isbaħ, waħda mill-isbaħ staġuni. L-isbaħ staġuni, għaliex is-sajf sabiħ jiena nħobbu imma mbagħad meta jkollok dik is-sħana qawwija. Dik tajjik. Imma s-sajf huwa sabiħ għax tkun tista' tgawdi iktar il-ħinijiet forsi mal-familja. naqsu ftit ħin anki ta' xogħol f'dan il-każ. Eżattament, eżattament. U l-xitwija aktar ta' ġabra mbagħad. Hekk, u x-xitwa aħna nkunu qegħdin hawnhekk naħdmu biex inżommu kumpanija anki il-telespettaturi tagħna permezz tal-programmi li jkollna preparati għalihom. Sa dan it-tant, Sur Cremona, rċevejna ħafna SMSs u kellna telespettaturi tagħna li baqgħu jistaqsu anki dwar affarijiet li aħna nsemmuhom waqt il-programmi tagħna. Pereżempju, xaħat għalinna dwar ir-romol għaliex kien hemm xi miżuri fejn jidħlu il-romol bħala eliġibilità għal ċertu benefiċċju. Dawn meta jinħarġu? Eżatt, għax il-budget iħabbar ħafna miżuri fil-verità. L-aktar li jibqgħu jinstema' huma jkunu l-miżuri l-kbar. Ikun hemm miżuri oħrajn żgħar li forsi jkunu qegħdin jolqtu kategorija żgħira ta' nies, imma fil-verità il-min ikunu qegħdin jolqtu għalih huma kbar ukoll. Ekku. U allura fil-SMS tagħna jista' jkun ma nkunux qegħdin nolqtu dawn it-tip ta' miżuri u tajjeb illi jkun hemm dawn it-tip ta' mistoqsijiet. Ir-romol kien hemm diversi miżuri fil-budget ta' din is-sena, bdew mill-budget tal-2022 fejn dawk ir-romol illi qatt ma kellhom dritt għal pensjoni tagħhom kontributorja għax ma kellhomx bollol biżżejjed imħallsin, fuq medda ta' snin se jibdew jirċievu il-pensjoni tal-konjuġi tagħhom li ġinieqes, jiġifieri se jirtu l-pensjoni sħiħa tal-konjuġi tagħhom u ma tibqax 5/6 tal-pensjoni li kien jirċievi l-konjuġi tagħhom f'dak il-każ, imma dik fis-sirnija u fis-sirnija estentivament. Kien hemm miżuri oħrajn din is-sena fuq ir-romol. Aħna nafu illi hemm artiklu fil-liġi tas-Sigurtà Soċjali illi jgħidlek ma tistax tieħu żewġ benefiċċji, żewġ assistenzi jew żewġ pensjonijiet jew mix tagħhom fl-istess waqt. Tieħu l-aktar wieħed għoli u l-aktar wieħed vantaġġuż. F'dak il-każ, ir-romol meta kienu qegħdin jaħdmu jew inkella armla li tkun qed taħdem, tkun qed tirċievi l-pensjoni ta' romol sħiħa. Iżda, jekk tkun qed taħdem u ikollha dritt għal sickness benefit, sal-2022 ma kienx tirċevih. Jekk kien ikollha dritt għax tweġġa' fuq il-post tax-xogħol pereżempju għall-injury benefit, għall benefiċċju tal-korriment, ma kienx tirċevih. Ekku. Jekk titlef ix-xogħol u tmur tirreġistra taħt l-ewwel parti, ma kienx tirċievi il-benefiċċju għall-qatt, l-unemployment benefit. Min Jannar ta' din is-sena għamilna emenda fil-liġi bis-saħħa tal-budget tal-2023 fejn armla li tkun qed taħdem u tkun bis-sikk, jekk ikollha dritt ta' sickness benefit se tibda titħallas tiegħu. Jekk armla tkun qed taħdem, tirċievi ovvjament il-pensjoni ta' romol u tweġġa' fuq il-post tax-xogħol, jekk il-bord mediku jiddeċidi illi ħaqqa l-injury benefit, se tibda titħallas l-injury benefit. Jekk armla tkun qed taħdem u titlef ix-xogħol, jekk tmur tirreġistra taħt l-ewwel parti tar-reġistru miżmum mill-Jobs Plus, jiġifieri tirreġistra mal-Jobs Plus għax-xogħol, hemmhekk se tibda titħallas l-unemployment benefit, il-benefiċċju għall-qatt. Dawn kollha daħlu minn Jannar ta' din is-sena, ġifieri huma miżuri li forsi għal ħafna nies barra jidhru żgħar, imma fil-verità huma miżuri li qegħdin jolqtu kategorija ta' nies li tkun qed tgħinhom bihom. U kemm hu sabiħ anke l-mistoqsijiet li jibatunna telespettaturi tagħna mistoqsija bħal din għall-menu hawnhekk issa grazzi għall-informazzjoni li għaddilna Sur Cremona jafu illi anki persuna li hija armla u se terġa' toħroġ fid-dinja tax-xogħol għandha dan il-benefiċċju li naħseb qatt ma tkellimna dwaru. Qatt ma tkellimna f'din l-aħħar sena żgur li qatt ma tkellimna dwaru minn meta tħabbar il-budget li law, jiġifieri dawn huma benefiċċji illi sal-2022 armla li taħdem ma kienx ikollha dritt għalihom. Min Jannar tal-2023 armla jew armel li jkun qed jaħdem iva se jkollu dritt għalihom jekk ovvjament jissodisfa t-test tal-bolla f'dak il-każ. Il-ġimgħa li għaddiet jekk tiftakar sew tkellimna ħafna dwar il-tapering tal-benefiċċju. U xi ħadd reġa' staqsina proprju dwar dan, għaltilna minnu fuq l-għajnuna soċjali dan jitħallas it-tapering of benefit? Jista' jkun hemm barra igerfxu l-in-work benefit mat-tapering tal-benefiċċji. Huwa żewġ skemi totalment differenti.
L-in-work benefit, il-mistoqsija fuq il-tapering, imma ħanna sal għalija. L-in-work benefit jippremja lil-ġenituri illi jkunu qegħdin jaħdmu bit-tfal taħt 23 sena. Ġifieri, hemm 3 kategoriji, 3 kategoriji huma il-ġenituri 2 jaħdmu bit-tfal taħt 23 sena, koppja b'ġenitur wieħed jaħdem bit-tfal taħt 23 sena, single parent li taħdem bit-tfal taħt 23 sena. Hemm thresholds differenti, hemm brackets differenti ta' sew ta' dħul, il-massim huwa li taqla sa 50,000 fejn iż-żewġ ġenituri jkunu qegħdin jaħdmu u hemm il-benefiċċju relatat magħhom li ħallasna fit-8 ta' April tal-ewwel 3 xhur. Imma mbagħad hemm it-tapering tal-benefiċċji. Il-mistoqsija hija kull min huwa fuq l-għajnuna soċjali ħaqqu t-tapering tal-benefiċċji, it-tapering tal-benefiċċji fil-verità daħal fl-2014 bl-iskop illi kull min ikun fuq l-għajnuna soċjali u jkun jista' jaħdem, imur jaħdem u ma jitlifx il-benefiċċju, jiġifieri ma jitlifx l-għajnuna soċjali b'mod immedjat. Jibqa' jirċievi dik l-għajnuna dik il-tapering tal-benefiċċji, jiġifieri l-għajnuna soċjali mnaqsa fuq perjodu ta' 3 snin. Jiġifieri minflok jekk nagħmlu mod qed tirċievi 110 euro jew 100 euro għajnuna soċjali fil-ġimgħa. Tiddeċidi li tmur taħdem qabel kienet illi jaqaflek il-benefiċċju minnu fih, sħiħ. U għandek idħol mix-xogħol biss. Mill-2014 il-qoddim ma titlifx il-benefiċċju sħiħ. Titlef parti minnu, anzi, tibqa' titħallas parti minnu. U allura ma tħul mix-xogħol għandek ukoll idħul minn parti tal-benefiċċju. Sal-2022 il-persentaġġi illi tibqa' tieħu mill-għajnuna soċjali kienu 65% fl-ewwel sena, 45% fit-tieni sena u 25% fit-tielet sena. Kien hemm miżura oħra tal-budget għall-2023. Dawn il-persentaġġi għolew b'10%. Jiġifieri kull min ikun fuq l-għajnuna soċjali ilu fuq l-għajnuna soċjali tal-inqas għal sena u jidħol jaħdem b'tal-anqas il-minimum wage, hemmhekk se jibqa' jirċievi parti mill-għajnuna soċjali minn dis-sena 75% fl-ewwel sena, 55% fit-tieni sena u 35% fit-tielet sena. L-employer li jkun qiegħed jagħti x-xogħol lil dik il-persuna, jiġifieri jimpjega lil dik il-persuna, jirċievi 25% ta' dak il-benefiċċju għal 3 snin sħaħ f'dak il-każ. Jiġifieri il-benefiċċju ma jintilifx mill-ewwel. U aħna rajna illi bis-saħħa tat-tapering tal-benefiċċji u miżuri oħrajn tal-Making Work Pay Policies, ħafna benefiċjarji soċjali ħarġu fid-dinja tax-xogħol għaddilhom it-3 snin ta' benefiċċju ta' tapering u baqgħu fid-dinja tax-xogħol. Jiġifieri il-benefiċjarji soċjali fl-aħħar mill-2014 sal-lum naqsu bin-nofs, biktar minn nofs, jiġifieri il-miżura li ttieħdet fl-2023 li jiżdiedu tapering tal-benefiċċji bħala ħlas b'10% sabiex iktar benefiċjarji soċjali jitħajru jidħlu fid-dinja tax-xogħol u ma jibqgħux jiddependu fuq il-benefiċċju soċjali. Tajjeb illi ngħidu illi meta persuna tidħol fid-dinja tax-xogħol u tkun qed taħdem qed tħallas il-bolla. Ġala darba qed tħallas il-bolla qed tiggwadanja għal quddiem sabiex il-pensjoni tiegħek tkun aħjar il-pensjoni tal-bolla. Ħalli nfakkar li t-telespettaturi tagħna jekk intom tixtiequ li jkollkom aktar informazzjoni kif qed nagħmlu anki bħalissa flimkien ma' Sur Cremona, ibagħtu SMS 50617000 aħna min-naħa tagħna dawn l-SMSs li tibagħtu jmorru dritt għand Sur Cremona u għalhekk qed ngħidlek għax SMSs biss għal din ir-rokna tal-programm peress li hemm Data Protection Act u naturalment intom tibagħtu ħafna informazzjoni personalizzata bħalma anke n-numru tal-karta tal-identità. Aħna kull ma nirċievu huwa l-SMS lura Mr. Cremona biex finalment mbagħad ikun jista' jispjega. Imma jekk ikun hemm bżonn li jsir xi homework u intom ikolkom jew ikolkom bżonn risposta definittiva, allura dan isir personalizzat propju mid-dipartiment taħt is-supervizjoni ta' Sur Cremona. Preċis, Angela, ġifieri aħna il-mistoqsijiet tru l-SMSs li nirċievu noħduhom bis-serjetà kollha, noħduhom bil-konfidenza kollha, ġifieri illi dak li jkun mhux ħajjiġi mikxuf xi ħaġa fuq. Din hija xi ħaġa
tal-personali, u xek, Eżattament. anka fejn jidħlu pensjonijiet, ammont ta' pensjonijiet. Preċis. U barra minn hekk dawk l-SMS li naqraw fil-programm ġifieri mhux ħajkunu qegħdin jikxfu xejn mid-data personali tal-persuni. Mela, irċevejt SMS ieħor għalli ħanerġa' nibgħat messaġġ għax ma smajt xejn bħala risposta għal messaġġ li bat jien għallinna jiena bdejt bil-pensjoni f'Jannar li għadda u għandi 238 fil-ġimgħa illi taqbel ma ta' sħabi li spiċċaw miegħi biss u m'għandhom 997 pensjoni kull 4 ġimgħat u jien għandi 976 kull 4 ġimgħat. Jien iż-żieda tal-budget ta' 12 euro fil-ġimgħa ma ħadtix kollha għalilna minut għandna n-numru tal-karta tal-identità, ċerta li Sur Cremona għamel ir-riċerka tiegħu u ċerta li illa li daqet jgħidilna li bat SMS u ma semax ir-risposta. Aħna hawnhekk dawk l-SMS li naqraw waqt il-programm naturalment ma jiġux ir-risposti għandkom id-dar għax inkunu tajna risposta waqt il-programm. Nispera li dan is-sinjur u għalhekk ġejja qed jara l-programm illum għax ħanerġgħu intuħ ir-risposta. Ħanajdu hekk. Dan l-SMS ħallejtu apposta sabiex nagħti eżempju lin-nies barra illi nirċivuhom l-SMSs, kollha narawhom l-SMSs, ċertu SMSs ikonna bżonn iktar żmien. Mhux bħal f'dan il-każ. Is-sinjur qiegħed jistaqsi fuq ir-rata tal-pensjoni tiegħu. Ħana wieġbu mill-ewwel. Kellu raġun u fil-verità diġà inħadem il-każ u se jkun qed jirċievi dawk l-arretrati mill-bidu ta' Jannar sal-lum nhar is-Sibt li ġej. Tajjeb illi ngħid illi minħabba li beda bil-pensjoni din is-sena kien hemm problema żgħira fiż-żieda tar-rata tal-pensjoni tiegħu. Nassigurah illi issa kif inħadmu l-arretrati ħajkun qed jirċievi 12.50 euros żieda fil-ġimgħa kif suppost għax il-żieda tal-għolli tal-ħajja kienet 990 u żieda addizzjonali kienet 260. Flimkien jagħmlu 12.50 euros fil-ġimgħa. Iżda dal-SMS ħallejtu minħabba l-fatt illi s-sinjur bat l-SMS tiegħu fit-12 ta' April. Sal-15 ta' April. Fit-19 ta' April. Fit-19 ta' April. Fit-19 ta' April il-ġimgħa l-oħra. Ekku. Eżattament. Imma qed jirreferi għal SMS li kien bat qabel. Jiġifieri. Ekku. Fit-19 ta' April il-ġimgħa l-oħra bat inna SMS biex jgħidilna li fil-ġimgħa ta' qabel. Bat SMS. Jiġifieri l-SMS kien batu fit-12 ta' April u ġibnieh u ħadna azzjoni fil-15 ta' April fuq il-każ partikolari tiegħu u ntbatitlu notifika fil-15 ta' April. Jiġifieri sal-lum żgur irċevija. Eżattament, jiġifieri jagħtuna daqsxejn ċans. L-azzjoni ttieħdet mill-ewwel, jiġifieri l-SMS intbat fit-12 ta' April. L-azzjoni ttieħdet fil-15 ta' April. L-ittra ntbatet fil-15 ta' April, iżda fit-19 ta' April is-sinjur reġa' batilna li għadu ma ikkuntattjah ħadd jew għadu ma rċieva xejn. Ma kienx hemm għalfejn nikkuntattjaw għax batnielu notifika bil-arretrati illi se jkun qed jirċievi nhar is-Sibt li ġej. U għalhekk ngħidulkom iżis telespettaturi, hawnhekk jidħlu ma rridx nisaġera, imma jkollkom mijiet ta' SMSs illi jibatu telespettaturi tagħna, ġifieri jekk jogħġobkom nagħtu naqra nifs l-impjegati u ċans lil dawn il-persuni, dawn il-professjonisti, illa lix biex daw isir ħafna homework ta' anke biex jiġu bir-risposti hawnhekk. Eżattament, barra minn hekk. Ikun hemm dawk il-waħdiet li ndumu mbagħad biex iweġbuhom. Dawk indumu biex iweġbuhom minħabba l-fatt illi il-każ ikun komplikat u mhux bħal każijiet oħrajn. Imma dawk ikunu waħdiet. Il-biċċa l-kbira tal-SMSs li nirċievu jew inċemplu lin-nies jew inkella nibatu notifika lin-nies. U jkun hemm waħdiet li nħallihom għall-programm sabiex nagħti stampa ċara u nfissru l-benefiċċji tas-sigurtà soċjali lin-nies barra. Għandi SMS ieħor minn telespektatur tagħna, xtaq aktar informazzjoni dwar il-pensjoni ta' persuni il fuq minn 80 sena tagħna n-numru tal-karta tal-identità għandu il fuq minn 80 sena. Eżatt, provajna nċemplu ma rispondinix u allura ħallej dan l-SMS hawnhekk. Il-pensjoni tiegħu hija maħduma tajba, nsarraħlu moħħu ġifieri jekk qed jismana il-pensjoni tiegħu hija maħduma tajba, mill-inkam li għandu mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali jista' jkun għandu dritt jekk huwa l-uniku income tiegħu mis-Sigurtà Soċjali biss għandu dritt japplika għall-għajnuna supplementari għax huwa persuna miż-żewġa u bil-pensjoni
u xi benefiċċji oħra li qiegħed idaħħal mhux qiegħed jaqbes it-threshold ta' persuna miż-żewġa ta' koppja miż-żewġa fejn tidħol l-għajnuna supplementari. Iżda, jekk għandu xi dħulijiet oħrajn minn renti minn interessi jew xi ħaġa oħra, kif tingħat mal-pensjoni hemmhekk mhux se jiġi eligibbli għal għajnuna supplementari. Iżda, jekk huwa jaħseb illi jidħul tiegħu biss huwa u jaf illi ġej mill-pensjoni biss bħala koppja, il-mara tiegħu ma tirċevix pensjoni fil-verità. Hemmhekk għandu dritt japplika l-għajnuna supplementari. L-għajnuna supplementari ħanfissirha ftit ukoll titħallas u żdiedet b'ħafna b'ċertu ammont matul is-sena li għaddiet, titħallas lil dawk il-koppji li ma jkunux qegħdin jaqbżu ċertu threshold. 10,800, 14,800 bħala koppja. 10,700 mbagħad bħala persuna single, jekk ma jaqbżux dawk it-thresholds, hemmhekk il-persuna tkun tista' tirċievi l-għajnuna supplementari. Flimkien mal-pensjoni jew benefiċċju ieħor li jkun qed jirċievi. Dejjem ngħid li l-għajnuna supplementari ma titħallas jekk tkun qed tirċievi children's allowance. Mela, tal-aħħar saridna l-ħin, l-aħħar SMS fadlin niżjed SMS, imma daw li ma lħaqniex naqraw illum ħajmorru biex jagħmlu kuntatt magħkom id-dipartiment. X'għad qalilna kont qed nisma' l-programm u tkellimt fuq il-pensjoni tal-carer. Jien nieħu ħsieb lill-ommi u ma nistax naħdem għax ommi bed bond għaltinna meta tawni il-pensjoni qaluli li ma titħallas il-bolla. Taħseb li jien għandi dritt illi titħallas li l-bolla u jekk le nista' inħallas id-differenza? Mela, is-senjura qed titkellem fuq il-carers allowances. Il-carers allowances ġew riformati fl-2017 qabel kienet pensjoni tal-wens u l-pazjent trid ikun bil-fors bedridden jew wheelchair bound. Aħna bdilna kollox bħala test mediku u t-test mediku llum huwa questionnaire tal-Bartel Index jew Mental State Examination. Ħalli iktar nies jidħlu eligibbli għal din it-tip ta' carers allowance. U difad li laftit żmien anke biex tagħlaq. Eżattament, għax twildet fil-1974. Letta tal-pensjoni. Iżda mill-ammont ta' snin li ħadmet mhijiex eligibbli għal kreditu tal-bolla, ġifieri mhux ħajkollha bolla mħallsa mingħand il-gvern. Iżda bis-saħħa ta' emenda li daħlet fil-budget tal-2023 din is-sena, is-sinjura minkejja li mhix qed tissodisfa l-average ta' 15 contributions fis-sena matul il-ħajja li ħadmeti, matul iż-żmien li ħadmeti, xorta se jkollha 4 snin kreditu tal-bolla. Sa jiena tawla massimu ta' kreditu, ġifieri ta' bolla mħallsa mill-gvern għal 4 snin. Ma mhux biżejjed. Eżattament. F'dak il-każ mhux ħajkun biżejjed għax m'għandix l-10 snin imħallsin bħala bolla. Iżda wkoll bis-saħħa ta' miżura tal-budget li daħlet fl-2023, kull min huwa fuq carers allowance jew increase carers allowance, hekk kif jilħaq l-età ta' 59 sena, se jkun jista' jitlob li jħallas sa massimu ta' 5 snin kontribuzzjonijiet blura. F'dak il-każ is-sinjura kif tilħaq l-età ta' 59 sena, baqala ftit, tista' titlob li tħallas dawk il-5 snin kontribuzzjonijiet blura u iva. Nista' nassigura li jekk tħallas parti minn dawk il-5 snin se tilħaq il-520 kontribuzzjonijiet bħala bolla mħallsa u hemmhekk se tiġi eligibbli għall pensjoni meta tasal għall-età pensjonabbli tagħha. Ħani konkludu hawnhekk George, grazzi tal-li kont magħna, grazzi ħafna tal-informazzjoni, nħeġġeġ it-telespettaturi tagħna, jekk tixtiequ tkunu tafu aktar ibatu SMS 50617000 u aħna min-naħa tagħna nirrispondukom meta jerġa' jkun magħna Sur Cremona. Grazzi George. Grazzi lilkom. Aħna min-naħa tagħna ħammorru għal ftit tarif pubbliċitarju notar qiegħed magħna, dalwaqt nibdew nitkellmu dwar ix-xogħol notarili.